Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li se jlaqqa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista sabiex jiddiskuti l-inkjesta pubblika li ħatar il-Gvern dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qal li se jkun qed jitkellem mad-deputati nazzjonalisti dwar din l-inkjesta. Iżda d-deputati nazzjonalisti diġà ħarġu jattakkaw din l-inkjesta pubblika. Inkjesta li se titmexxa mill-imħallef emeritu Michael Mallija, magħruf għall-integrità tiegħu, biex jippresjedi kummissjoni ta' inkjesta pubblika indipendenti dwar l-omiċidju ta' Caruana Galizia. Il-kummissjoni li tirregola ilha nnifisha se tkun magħmula mill-eks dekan tal-Fakultà tal-Liġi u espert kostituzzjonali, il-Professur Ian Refalo, u l-espert forensiku Dottor Entnia Bela Medici. Iżda Jason Azzopardi ħareġ jattakka lill-Professur Ian Refalo għax ma jridux fl-inkjesta. Il-Professur Ian Refalo huwa magħruf għall-integrità tiegħu u għandu esperjenza twila fil-liġi kif ukoll espert kostituzzjonali. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari David Casa fetaħ ukoll attakk fuq il-Professur Refalo u l-espert forensiku Dottor Entnia Bela Medici. Bela Medici għandu esperjenza twila fil-forensika u kien appuntat mill-Qrati Maltin bħal espert forensiku f'diversi oqsma. Huwa serva wkoll f'Kumitati Ewropej fil-qasam. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.